Il-Ministru Ian Borg ħabbar li se jitfa' in-nomina tiegħu għal deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament biex bekk il-Ministru tal-Affarijiet Barranin se jkun qed jieħu l-kariga li kellu Chris Fearn bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista kif ukoll deputat Prim Ministru. Ian Borg huwa persuna oħra li l-klikka ta' Joseph Muscat qed tkompli timbotta għal din il-kariga importanti fih dan il-Partit Laburista. Bil-Ministru der kemm il-darba jattendi l-attivitajiet tal-aħħar kampanja elettorali flimkien mal-ex-Prim Ministru Joseph Muscat li illum qed jaffaċċja qatt ta' akkużi fil-qorti brabta mal-iskandlu ta' Vitals. Numru ta' ġurnali kienu rrappurtaw kif in-nomina ta' Ian Borg kienet meqjusa ideali minn numru ta' deputati li jridu Labour aktar militanti. Ftit tal-ġimgħat ilu Net News kien staqsa lil membri tal-Kabinett Laburista jekk se jappoġġjaw in-nomina ta' Ian Borg jekk dan jikkontesta għal deputat mexxej tal-Partit Laburista. Buħut mill-membri tal-Kabinett jidru skumdi ħafna jwieġbu jekk hux se jagħtuh l-appoġġ jew le. Se tappoġġjah li Ian Borg jekk jikkontesta għal Deputy Leader? Nibqgħu nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet kemm għall-partit kemm għall-gvern waqt il-laqat tal-Kabinett. Tappoġġjah jew le? Dawk huma affarijiet tal-partit li l-ewwel ħankunu qegħdin naraw se jkun tiseħħ fix-xhur il-ġimgħat li ġejjin. Naraw min se jkun fl-aħjar interessi tal-Partit Laburista u tal-Gvern. Grazzi. Tappoġġjah li Ian Borg? Dak li nagħmlu aħna niddeċiduh internament fil-partit sewwa. Jien kun nissapporti għal kull persuna li toħroġ mill-Partit Laburista. Tappoġġjah li Ian Borg? Intant fis-stqarrija il-Partit Laburista ħabbar li l-Kummissjoni Elettorali tal-Labour se tkun qed tilqa' in-nominazzjonijiet għal karigi ta' deputat mexxej għall affarijiet tal-Parlament u tal-Partit, għal President tal-Partit Laburista, Viċi President tal-Partit Laburista, Segretarju Internazzjonali, Segretarju Organizzattiv u 12 il-membru tal-Eżekuttiv Nazzjonali. Dan wara l-Partit Laburista kellu numru kbir ta' riżenji hekk fil-fazzjonijiet differenti fih dan il-Partit Laburista qed ikomplu jimmanuvraw kontra xulxin. In-nomini jiftħu l-ġimgħa u jibqgħu jintlaqgħu sal-ħadd filgħodu.